Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Karmel Ċini u Ġuża. Ħuti l-lum l-erba tal-Madonna, u għalhekk hija ħaġa sabiħa li nitolbu fuqna l-għajnuna ta' Omna Marija. Propju sejrin namlu il-Qudiesa ta' Marija għajnuna tal-insara. Fil-waqt li jinħussuna fraġli midimba, jew nemnu fil-kobor tal-ħniena ta' Alla. Marija tgħidilna li l-ħniena tiegħu tinfirex kull żmien. Ejjew għalhekk nitolbu biex din il-ħniena tinfirex fuqna l-koll u għalhekk nitolbuh maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, Inta għamilt lill-Omm ibnek il-għażiż Omm u għajnuna tal-poplu Nisrani. Għati li ngħixu dejjem taħt il-ħarsien tagħha u li l-Knisja tiegħek ikollha ilena tasliem bla tmiem bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Eżdra. X'in kienu qed joffru s-sagrifiċċju ta' filgħaxija, jiena Eżdra qomt bil-lajb tiegħi u bi ħwejġi u l-mantar tiegħi imċarti nżilt għall-kubtejja u ftaħt idejja lejn il-mulej Alla tiegħi u għedt: Alla tiegħi, jiena nħossni nistħi u wiċċi ma jagħtinix li nerfa' ħarst ilejk, Alla tiegħi, għax dnubietna tant kotru li ninsabu mazzin sa rasna fihom u ħtijietna għolew mola smewiet. Min żmien missirijietna sal-lum waqajna fi ħtiġijiet kbar u minħabba fi dnubietna aħna, is-slaten tagħna u l-qassisin tagħna ġejna mogħtija f'idejn slaten barranin. Dawn darbuna bix-xapla, ħaduna fl-eżilju, ħadulna ġiedna u ġejna fl-għajb li qegħdin fih illum. Immissa mulej Alla tagħna l-grazzja għal ftit ta' żmien billi ħallinna fdal u tagħna fuq ix nafdaw, jiġifieri dan il-post qaddis. B'hekk Alla tagħna rid iferraħna u jgħajjixna għal ftit fl-eżilju tagħna. Għax aħna l-siera, imma Alla tagħna ma nsinix fl-eżilju tagħna, għax wara l-ħniena tiegħu magħna quddiem is-slaten tal-Persja. Meta tagħna mill-ġdid il-ħajja, ħanerġgħu nintellgħu it-tempju ta' Alla tagħna u nerġgħu nibnuh mill-ħerba tiegħu u b'hekk ikollna kien f'Ġuda u f'Ġerusalemm. Il-kelma tal-mulej. Imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Imbierek Alla li jgħix għal dejjem, wassaltna tiegħu. Jikkastiga u iħen, iwaslek sal-qabar f'eħ l-art, mbagħad jerfek mill-akbar erda. Imbierek Alla. Faħruh li Iżrael quddiem il-ġnus u ixerridhom f'nofshom u hemm urikom il-kobor tiegħu. Birrek Alla li jgħix għal dejjem. Olloh quddiem il-ħajjin kollha u sirna u Alla tagħna u missierna u Alla tagħna għal dejjem ta' dejjem. Minħabba dnubietkom jikkastigakom imma ħen għalikom ukoll u għad jiġborkom minn fost il-ġnus kollha li f'nofshom tinsabu imxerda. Infaħru jien fart l-eżilju tiegħi u nur il-qawwa u l-kobor tiegħu lil ġens midneb, erġgħu lura għal għandu midimbin u għamlu l-ġustizzja qudiemu. Bil-wifqa.
is-saltna ta' Alla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelju. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ l-12 madwaru u tawhom qawwa u seta' fuq ix-xjatin kollha u li jfejqu il-mart. U bagħthom ixandru s-saltna ta' Alla u jfejqu il-morda. U qalilhom: tieħdu xejn magħkom għat-triq, la ħatar, la ħorġa, la ħobs u lanqas flus u lanqas ma jkollkom żewġ ilbiesi. Jekk tidħlu f'xi dar, ibqgħu hemm sa meta tiġu biex titilqu. Jekk ma jilqgħukom xoħorġu minn dik il-belt u farfru sat-trab tagħha minn ma rijlejkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela u bdew iduru l-irħula ixandru l-Evanġelju u jfejqu il-morda kullimkien. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum eżies jurina x'inhi l-missjoni tal-Knisja. Dik li twassal ma' kullimkien saħansitra idħlu anke fid-dar u waslulhom il-kelma ta' Alla. Mhux ta' bxejn eżies propju il-Papa Franġisku għadu kemm nieda is-sinodu għall-Knisja, is-sinodu tas-sinodalità li qiegħed ikun immexxi bil-ħidma qawwija tal-Kardinal Mario Grech li qegħdin kontinwament jiltaqgħu u sejrin nibdew issa s-sinodu. Ser tibda l-ewwel fażi fid-djoċesijiet kollha mad-dinja kollha propju fil-10 ta' Ottubru fejn il-Papa qed jitlobna biex nintebħu b'din il-missjoni li għandna kollha kemm aħna mhijiex il-missjoni tal-Papa, tal-Kardinali, tal-isqfijiet, tas-saċerdoti, imma hija l-missjoni ta' kull min hu Muhammad, għax kollha kemm aħna imam dejn fi Kristu, kollha kemm aħna nagħmlu parti mill-Knisja. U l-iskop tal-Knisja huwa ħaġa waħda, din hija l-missjoni li għandna. Li kulħadd ikun kapaċi iwassal il-kelma tal-Alla. Qegħdin fit-tmiem ix-xahar ta' Settembru. Nhar it-tnejn li ġej il-Bambini Rejt jiftħu l-iskejjel, jibdew l-iskejjel u nerġgħu naqbdu l-istess ritmu ta' tagħlim. Imma t-tagħlim mhuwiex għat-tfal eżies ta'. Xi ħaġa li jiena nħoss personalment li jgħadna lura fija huwa l-formazzjoni nisranija tagħna l-kbar. Ħanpoġġi biss mistoqsija. Kemm hawn minnkom li tattendu għal xi laqa matul is-sena? Tgħidulejx immur l-eżerċizzji tar-Randan kontinwament għall-inqas darba f'xahar jew darba fil-ġimgħa. Kif aħna nibatu it-tfal tagħna? It-tfal tagħna nibatuhom. Imma aħna kbirna issa nafu kollox. U aħna jien qed inżomm ruħi kontinwament informat fuq il-ħajja tal-Knisja. Qiegħed insib mezzi biex jgħinuni ħalli l-kelma li jien nisma' ta' kuljum fil-Knisja inkun nista' ngħixha. Jew nitolbu għalhekk eżies
l-għajnuna ta' Marija. Din namlu din il-Qudiesa llum, Marija għajnuna tal-insara. Marija hija dik li tenna niftħu djarna għal preżenza ta' Kristu. Ejjew nitolbu l-Ispirtu Santu biex idawwalna. Anke l-qudiem inħabbrilkom, anke s-Santuarju ta' Pinu matul din is-sena sejjer jibda jagħmel laqa darba fix-xahar ta' tagħlim dwar il-Verġni Marija biex naraw kif Marija tenni ngħix il-vokazzjoni tiegħi ta' persuna nisranija. Il-qudiem ngħidulkom ikunu laqat ta' darba fix-xahar, kemm nixtieq li dawn il-laqat kun hemm ħafna nies fihom. Għaliex importanti, propju anke ftit tal-jemilu kont anke f'kungress internazzjonali huma stess insistew qalulna li qegħdin inħossu qegħdin jaraw li hawn ħafna tagħlim żbaljat fuq Kristu fuq il-Knisja. U ta' dan Marija hija l-għalliema spiritwali tagħna. Ħuti jeżies imqawwijin mill-kelma ta' Kristu li qiegħda tpoġġina u tibatna biex inxandru is-saltna tiegħu ejjew inresqulu it-talbiet tagħna. Jitolbu għall-Papa għall-isqfijiet biex f'dan is-sinodu li dawlaqt jibda il-Knisja taraf tkun aktar l-om u l-għalliema tal-ħajja umana. Nitolbuk mulej għal-gvernijiet dak kollha li għandhom xi poter fuq il-ħajjiet tal-popli sabiex jaħdmu biex issaltan fost il-popli il-paċi u l-libertà reliġjuża. Nitolbu għalina il-koll biex aħna wkoll mulej nilqgħu is-sejħa tiegħek biex nisimgħuk u nilqgħu u ngħixu dak li inti tgħidilna. Nitolbu. Impoġġulek taħt il-ħarsa ta' Omna Marija il-katekisti kollha tagħna. Biex din is-sena pastorali li sejjer tibda dawlaqt ikunu mmexxija mill-Ispirtu Santu biex iwasslulna kelmtek. Nitolbu. Taħt il-ħarsa tiegħek u Marija impoġġu il-familji kollha tagħna. Il-pellegrini li jiġu f'dan is-santwarju għażiż tiegħek. Għamil li kull familja tħoss il-preżenza ta' ibnek. Nitolbu. Għall-immigranti, għall-morda eżies tagħna, għal dawk kollha li jduru bihom biex iħossu il-qawwa u l-għajnuna materna ta' Omna Marija. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-qamissier għaddejż dawn it-talbiet li qegħdin nofrulek, għatina l-Ispirtu tiegħek biex idawwalna ħalli l-kelma tiegħek tħalli fina il-frott mixtieq minnek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Giornata per goodbye.
biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir. Aħna nifirħu bit-tifkira ta' ibnek. Għatina li bil-għajnuna ta' ommek kbira inħossu li inti qiegħed tieqaf magħna fit-tiġrib kollu tagħna bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il fuq. Niżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristus Siedna. Għaliex int għamilt il-Verġni Marija bla teba' ibnek, u għajnuna tal-poplu Nisrani. Biex imħarsin minna l-insara bla biża' jiġġeddu fil-ġlieda tal-fidi, iżommu sħiħ fit-tagħlim tal-Apostli u jgħaddu bla biża' mit-tempesti ta' din id-dinja sa ma jaslu ferħana fil-belt tas-sema. Għalhekk minn issa u għal dejjem mal-qtajja kollha tal-anġli, bid-devozzjoni kollha tagħna intennu l-innu u ngħidulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirraj ħibati, ħaj il-ħobs, rad il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mew tiegħek mulej, nixandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U biċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatik,
ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dunubietna bħalma naħfru l-minu ħatija għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid l-apostli nħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħarex lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jendawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Issa li tqarbilna bis-sagramenti tas-sema u mwettqin bil-għajnuna tal-Verġni Marija, fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex tatina li ninżgħu il-bniedem il-qadim u nilbsu lil Ġesu Kristu li tagħna nisel ġdid u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Kemm sabiħa din it-talba li bija temmejna din il-quddiesa. Tlabna lil Madonna tenna nilbsu lil Kristu kif libsitu u waslitu fid-dar ta' Zakkarija Eliżabetta. Jew nitolbu għalhekk biex din is-sena ta' pastorali li dawlaqt nibdew fl-imkien tkun sena li fija tassew nilbsu lil Kristu fil-ħajja tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Marru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Sta Pinu, il-firxet id-dija, il-firxet